Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Illum qed impinġi lill-bidwi. Il-bidwi jagħmel xogħol tassew importanti għalina. Tiftakru x'inhu xogħlu? Il-bidwi xogħlu li jiżra u jkabbar il-frott u l-ħaxix. Mingħajru ma jkollniex biżżejjed frott u ħaxix nieklu u dawn huma tassew importanti għal saħħitna. Emmu, il-bidwi liebes u lest biex imur fl-għalqa tiegħu. Imma l-bidwi xi jkollu bżonn waqt ix-xogħol tiegħu. Ara dal-għodu l-bidwi għaddej jaħrat l-għalqa. Kemmu kbir it-traktor li għandu l-bidwi, ara ftuħ il-kulur. Ekku, it-traktor tal-bidwi għandu kulur aħmar. Għandu set roti fuq quddiem u set roti kbar fuq wara, jiduru fil-ħamrija. U warah qed iġġordi l-biċċa għodda biex ikun jista' jaħrat l-għalqa. Il-bidwi qed jaħrat l-għalqa biex la darba jqumu Zizi u sħaba ikunu jistaw jibdew jiżiraw il-ħxejjex. Ara, hawn huma Zizi u sħaba? Bonġu ħbieb, kif intom? Hawn x'qed iġġorru? Zizi u sħaba qed iġorru xi għodda u xi żerrija f'idejhom. Ara, tetu għandu ponżerrija tat-tzunnarija. Nunu għandu ponżerrija tal-piżelli u baba għandha ponżerrija tal-bżar. Zizi għandha para f'idejha u Kika qed issaq iż-żerrija kollha li żeraw sabiex tibda tikber. Araw, għadni kif l-estate impinġi dawn il-kannestri kbar. F'dawn il-kannestri ħodor kbar, il-bidwi jerfa' l-ħaxix u l-frott li jkun qala mill-għalqa. Se mpinġu wkoll moħriet, imqas kbir, pajp tal-ilma u bexxiexa. Dawn huma kollha essenzjali biex il-bidwi jieħu ħsieb il-pjanti, x-xtieli u s-siġar tiegħu. Biex jaħrat l-għalqa u jqalleb il-ħamrija, il-bidwi juża il-moħriet. U biex isaqqi, il-bidwi juża sistema ta' irrigazzjoni. Din tkun tista' tixela u saqqi l-għalqa kollha. Però xi kultant il-bidwi juża wkoll il-pajp tal-ilma jew il-bexxiexa biex isaqqi wkoll. U tafu x'insejħulu dan? Trattur. Il-bidwi juża vettura speċjali li bħala ma narawx fit-triq. It-trattur kollu roti kbar li jgħinuh jimxi fuq il-ħamrija u fuq l-art li mhux daqshekk lixxa. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.